It-tnejn filgħodu 20 ta' residenti Awċin flimkien mal-moviment Graffiti inġabru quddiem il-kurja fejn talbu lill-Arċisqof Charles J. Scicluna jreġġa' lura d-deċiżjoni tiegħu li ttieħdet fl-2017 li għaddi l-kontroll ta' fondazzjoni medjevali lil dawk li qed ikunu msejħa spekulaturi bl-aħniena u jirrimedja s-sitwazzjoni li waqgħet f'ħoġor ir-residenti u bdiewa Awċin. Din il-kwistjoni tmur lura s-seklu 17 meta n-nobli Kozmana Navarra trasferixxiet l-artijiet li kellha fondazzjoni bl-isem Abbazija di San Antonio delle Navarra. F'dawn it-trasferimenti Kozmana Navarra speċifikat li l-Arċisqof ikollu s-seta li jaħtar rettur sabiex jamministra dawn l-artijiet tal-benefiċċju tal-fondazzjoni. Ġara li fl-1992 ċertu wieħed Richard Stanjo Navarra sostna li kien id-dixxendenti ta' Kozmana Navarra u bidritt kellu jinħatar bħala rettur tal-fondazzjoni. Iżda dan kien irreżistit mill-kurja li fetħet kawża l-qorti u rebħita. Iżda fl-2017 bħal sajjetta fil-Bnazzi l-Arċisqof irrikonoxxa lil Richard Stanjo Navarra bħala d-dixxendent tan-nobli Kozmana Navarra u taħ is-seta li jinnomina r-rettur il-ġdid ta' din il-fondazzjoni. Fondazzjoni li kienet ilha mmexxija mill-Knisja għal 300 sena u li riċentament għaddiet għand kumpaniji privati. Minħabba d-deċiżjoni tal-Arċisqof li msejħa spekulaturi għaddew parti sostanzjali mill-lokalità tan-Nadur lil kumpaniji privati u id-djar ġew irreġistrati fuq isem ħaddieħor mal-awtorità tal-artijiet. Bir-residenti jibżgħu li se jaffaċċjaw żgumbrament minn djarhom. Fil-fatt fl-aħħar xhur diversi residenti tan-Nadur u l-Qala ġew avviċinati biex iħallsu s-sommom kbar għall-proprjetà tagħhom. Ir-residenti issa qed jitolbu lill-Arċisqof biex ikkeċċi lil Patrick Valentino mir-rettur tal-Abbazija jibda azzjoni legali biex jiġu annullati trasferiment tal-art tal-Abbazija lil kumpaniji privati kif ukoll ifittex rimedji legali biex iħassar il-ftehim tal-2017 mal-ispekulaturi. Intant fi stqarrija l-kurja qalet li ma setex tkun taf minn qabel u jkollha kontroll fuq id-deċiżjoni tal-Aġenzija tar-Reġistru tal-Artijiet meħuda fl-2019 li waslet biex jiġu reġistrati artijiet fawdex bil-konsegwenza li numru ta' residenti huma inċerti dwar it-titlu legali ta' djarhom. Dan l-iżvilupp mhux mistenni min-naħa tar-Reġistru tal-Artijiet seħħ sentejn wara li ntlaħaq ftehim legali bejn l-Arċidjoċesi ta' Malta u l-eredi tal-fundatriċi tal-Abbazija San Antonio delle Navarra li kienet ilha tamministra l-art sa mill-1675. Ġi spjegat ukoll li kien wara li ntlaħaq dan il-ftehim li l-eredi reġistraw l-artijiet fis-sem il-fondazzjoni.